La misión está en el Il-missjoni corazón de la hija Iglesia. fil-qalba tal-Knisja. Y más aún, Aktar u aktar meta l-Knisja tkun waqt sinodu, din id-dinamika sinodali minnha nfisha tmexxi l quddiem il-vokazzjoni missjonarja tagħha, ir-risposta tagħha għall mandat ta' Ġesu biex tħabbar il-Vanġelu. Nixtieq infakkar li ma spiċċajna xejn hawn, pjuttost hawnhekk inkomplu l-vjaġġ tagħna bħala Knisja. Dan huwa vjaġġ fejn bħad-dixxipli t'Emmaus nisimgħu lil mulej li dejjem fit-triq biex jiltaqa' magħna. Huwa l-mulej tas-sorpriżi. Permezz tat-talb u d-dixxerniment, l-Ispirtu Santu jgħinna nwettqu l-appostolat tal-widna billi nisimgħu bil-widnejn ta' Alla biex nitħattu bil-kelma ta' Alla. U hekk nersqu viċin il-qalb ta' Kristu. Il-missjoni tagħna u l-vuċi li tiġbidna lejh ħerġin minnu. Din il-vuċi turina li l-qalba tal-missjoni hija li mmorru għand kulħadd, infittxu lil kulħadd, nilqgħu lil kulħadd, ninvolvu lil kulħadd bla ma nħallu lil ħadd barra. Nitolbu għall-Knisja biex taraf tisma' u tiddjaloga f'kull livell ta' ħajjitha u tħalli l-Ispirtu Santu jmexxiha lejn il-periferiji tad-dinja.